Jina Debora, miċ-ċentru tbexbix, aħna NGO bażati fil-Bormla u nofru servizzi ta' edukazzjoni u edukazzjoni u servizzi soċjali l-nies tal-komunità. Bħala proġett li benefikajna mill-Multi Community Chest Fund huwa proġett tal-anzjani li ngħinuhom b'affarijiet bażiċi, pereżempju xiri tal-ikel, assistenza l-poliklinik, ukoll norganizzaw attivitajiet soċjali fejn jkunu jistgħu jiltaqgħu flimkien fil-komunità tagħhom stess.